Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellim lekun il-ek għal-programmi ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna l-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku ninġabru eżis semmija ħankomplu nisimgħu ekku. Waqt li ngħidu din it-talba lil din il-Santa Teresina. Ekku li qiegħda fis-sema. Tieħu gost tara li jenna semmija hekk. Nisimgħu dak li għamlet u nippruvaw naraw x'nistgħu nikkupjaw mod speċjali jekk dal-aħħar. Da qiegħda fl-aħħar ta' ħajjitha qegħdin kif se naraw. Ma fadlennix ħafna forsi xi żewġ programmi oħra. 24 sena mietet u kemm għal-mitna. Id-darba l-oħra bdiet tkellimna fuq l-imħabba. Għaltinna li għandi nfittex jiena il-kumpanija tas-sorijiet li joġbuni l-inqas. U namlu aħna wkoll eżissimja biex ma daw l-erwieħ ġuwa naqdu l-uffiċċju tas-Sammaritani tajjeb. Kelma waħda jew tbissima ħelwa. Ħafna drabi huma biżżejjed biex nagħmlu li tinfetaħ ruħi mdejqa. Dana kollu żgur li mhux biex nilħaq dan il-għan li jiena rrid nitħarreġ fl-imħabba għax naf li kieku kien hekk ma la jkun nasal biex naqta' qalbi. Minħabba li xi kelma li tkun qed bl-aħjar fema tkun tista' tiftiha bil-maqlub. Għalhekk biex anqas nitlef żmien irrid nuri imħabba ma' kulħadd u l-aktar ma' dawk is-sorijiet li huma l-inqas ta' min iħobbhom sabiex inferraħ lil Ġesu u nwieġeb għat-twissija li hu jagħti fl-Evanġelu bejn wieħed u ieħor b'dan il-kliem. Meta tagħtu ikla, la tistidnux lil qrabatkom jew lil ħbibkom. Għax għandhom nejn imbagħad jistidnu lilkom huma. U hekk tkunu ħadtu ħlaskom imma stidnu lil foqra zoppok matubin. U ħinja intom għax daw m'għandhomx minn fejn iroddulkom lura għax missierkom li jara dak li huwa fil-moħbi iroddilhom hu. Li ma ikla tista' toffri soru karmelitana lil ħuta s-sorijiet jekk mhux ikla spiritwali magħmula minn imħabba ħanina u ħinja. Di mhux għas-sorijiet biss din għalikom familji l kulħadd. Naħna nagħmluha ma' persuni oħrajn, iridu nużaw l-imħabba ma' kulħadd. Ngħid għalija ma naf bebda ikla oħra u rrid inkun nixbaħ lil San Pawl li kien jifraħ ma' dawk li kien isib ferħanin. U għaw minnu wkoll li hu beka mal-imniktin u li jidmuh xi drabi għandu jidher fl-ikla li jrid iħejqi. Iżda dejjem għandi nfittex li fl-aħħar dan id-dmuħ jinbidel fena għax il-mulej jħobb lil dawk li jagħtu bil-fereħ. Qiegħda niftakar fatt ta' maħabba li l-mulej nebbaħni nagħmel meta kont għadni novizza. Kienet tassew ħaġa żgħira imma l-missier tagħna li jara dak li huwa moħbi u jħares aktar lejn il-fema tagħna milli lejn il-kobor ta' dawk li nagħmlu diġà ħallasni bla ma qatt jistenna l-ħajja li jaħtri tiġi.
kif iż-żmien li fih Sor San Pietru e kien jisimha di Sor San Pietru kienet għadha tmur fil-kor u fir-refitorju waqt l-orazzjoni ta' filgħaxija kienet tiġi mqiegħda qudiemi tgħid. Fis-6:50 kien meħtieġ li xi soru tqum minn postha u teħudha fir-refitorju għax l-infermieri f'dak iż-żmien kellhom ħafna morda x'jieħdu ħsieb u ma kinux jistgħu jiġu għaliha huma. Kien jiswili bosta li noffri lili nnifsi għal dan il-qadi żgħir għax kont naf li ma kinitx ħaġa ħafifa li toġob lil l-imsejkna Sor San Pietru li kienet issofri ħafna u li ma kinitx tieħu gost li tinbidel dik li tmurtejna dana kollu. Ma rridx nitlef okkażjoni hekk sabiħa li nitħarreġ fl-imħabba tal-aħwa għax ftakar dak li Ġesu qal, dak li tagħmlu mal-iżgħar fost dawn ħuti kunu tagħmluh miegħi. Għalhekk offrejt ruħi bl-umiltà kollha sabiex neħudha jien u kienet biċċa xogħol jibsa biex wassalta li tilqa l-qadi tiegħi u fl-aħħar intfajt għal dan ix-xogħol u brida hekk tajba illi bdejt nagħmlu b'mod perfett. Kull filgħaxija meta kont nara lil din is-soru iċċaqlaq l-alloġġ tar-ramel tagħha kont naf x'ridet tgħid. Nitilqu. Hija xi ħaġa li ma titwemminx kemm kien jiswili biex naqbad nqum minn posti. L-aktar fil-bidu, imma kont nagħmel dan mill-ewwel u mbagħad kienet tibda ċerimonja sħiħa. Kien jeħtieġ li nneħħi u nġorr il-banketta b'mod eżatt u fuq kollox bla għaġla. U mbagħad kienet tibda l-mixja, dan kien isir billi nimxi wara din l-imsejkna marida waqt li nżomma miċ-ċinturin. U dan kont nagħmlu bl-akbar ħlewwa li stajt. Iżda jekk b'xorti ħażina kienet tieħu xi pass ħażin, mill-ewwel kien jidrilha li jien ma kontx qiegħda nżomma tajjeb u li għalhekk kienet sejra taqa'. Alla tiegħi qiegħda taġġel wisq. Se tkissirni. U jekk kont infittex li nimxi aktar bil-mod. Ara x'inti tagħmel, imxi miegħi, lanqas qiegħda nħoss lil lidek, tlaqtni u se naqa'. Kelli raġun meta għedt li int għadek żagħżugħa wisq biex tista' twassalni għaltilek ukoll. Fl-aħħar konna naslu r-refitorju mingħajr rawġ. U hemm kienu jqumu d-diffikultajiet oħra. Kien meħtieġ li nqiegħed bil-qiegħda f'posta lil din is-sister u li nagħmel dan bis-sena mitluba biex ma nweġġaħiex. Mbagħad kelli nxamrilha l-kmiem dejjem b'ċertu mod eżatt u fl-aħħar kont inkun ħielsa u stajt nitlaq meħdejha. Bl-imsejkna idejn mawġin tagħha kienet tara kif taqta' u tqiegħed il-ħobż fil-biqja tagħha mill-aħjar li setet. Mala jien ntbaħt b'dan u kull filgħaxija ma kontx nitlaq meħdejha qabel ma kont inkun tajda wkoll dan il-qadi żgħir. Billi jien ma kinitx talbitni dan il-ħsieb tiegħi mis-sila qalba. Kien b'dan il-mezz li jien ma kontx fittixt li rbaħ tal-kollox il-għoġba tagħha u fuq kollox dan sirt nafu wara minħabba li wara li kont inkun għattajtilha l-ħobż kont nagħtiha li sbaħt bis-sima tiegħi qabel ma nitlaq minn ħdejha. Madre maħbuba tiegħi, forsi inti tibqa' mistaġba li qiegħda niktiblek dwar dan l-żgħir ta' mħabba magħmul hekk żmien ilu. Jekk qatt ngħidlek dan huwa għax inħoss li għandi nammi minħabba fih tixtieq tgħanni dan. Minħabba fih. Tjubitek il-mulej, dejjem moħħa li tgħanni t-tjubija tal-mulej u għoġbu li jħalli fija t-tifkira ta' dallat bħala fwieħa li tenni nitħarreġ fl-imħabba tal-aħwa. Xi drabi niftakar xirqaqat li huma għal ruħi bħal ziffa ħelwa tal-rebbija. Ara dan huwa li qiegħda niftakar issa. Darba fil-għaxija matul ix-xitwa kont qiegħda naqdi bħas-soltu dan it-tmir żgħir. Kien il-bar sewwa u kien qorob il-lejl u f'daqqa waħda sbaj ġej mill-bot il-ħoss armonjuż ta' strument mużikali u bdejt inġib quddiem għajnejja xi sala mimlija dwal
u ħwejjeġ imdeba bitfajlit libsin b'mod eleganti li kunu qegħdin jitħattu fl-imkien u jagħmlu kull xorta ta' kumpliment li xulxin waqt li jġibu ruħhom skont ma titlob l-imġiba tajba tad-dinja. Imbagħad ħarsti waqgħet fuq l-imsejkna marida li kont qiegħda nwieżen minflok in-noti tal-mużika. Minn ħina l-ieħor bdejt nisma' t-tnejjiet u l-ħrieb tagħha. Minflok il-ħwejjeġ imdeba kont qiegħda nara qudiemi il-madum tal-ħitan tal-kjostru tal-kunvent aħraġ tagħna. Mixowl bil-kemm bdaw qed inemnem. Ma nistax infisser bil-kliem dak li għadda f'ruħi dak il-ħin. Dak li nafu huwa li l-mulej dawwala u bir-raġġi tal-verità li kienu hekk jisbqu tlellix mudlam tal-festi ta' din l-art illi ma stajtx nemme il-ferħ tiegħi. Sabiex nitenna b'1000 tal-festi tad-dinja żgur li ma kontx sejra nagħti l-10 minuti li għaddejt fl-uffiċċju umli tiegħi ta' mħabba ma dissoru jekk diġà fil-ħin ta' tbatija f'nofs it-taqbida nistgħu nitennew b'waqt wieħed ta' għena li huwa aqwa minn kull għena ta' din id-dinja billi naħsbu biss li Alla jkun revana għal ftit minn fuq din l-art. Din is-soru mbagħad lil Terezina qaltilha kemm kont ittini gost kompli jagħmel dawn l-atti ta' karità ma' sawrijiet oħra għax vera kont ferraħni. Naħsbu biss li Alla jkun revana għal ftit minn dan il-ħin kompli tikteb Terezina. Mela x'sejjer ikun fis-sema meta għad naraw f'nofs il-ferħ u l-mistrieħ ta' dejjem il-grazzja li m'hawn xoħra bħala u li l-mulej jrid jagħtina meta sejħinna biex nagħmlu f'daru id-daħla vera tas-sema. Ma kienx dejjem b'dawn it-telfiet ta' ferħ li jiena tħarriġ fl-imħabba tal-aħwa, iżda fil-bidu tal-ħajja reliġjuża tiegħu. Ġesu ridni nħoss kemm hija ħaġa ħelwa li narah fir-ruħ tal-arajjes tiegħu u hekk meta kont immexxi lil din is-soru kont nagħmel dan b'imħabba kbira illi żgur li lanqas biss seta' jkun li nagħmlu aħjar li kieku kelli immexxi lil Ġesu nnifsu. Iżda it-taħriġ fl-imħabba tal-aqwa mhux dejjem kien li hekk ħelu kif kont qiegħda ngħid madri għażiża tiegħi. Sabiex nurik dan irrid narfik b'xi taqbid żgħar li żgur li jġelluk titbissem. Għal żmien twil waqt l-orazzjoni ta' filgħaxija tawni posti quddiem soru li kellha bħal manija taċċajt u naħseb ħafna dwal għax rari kienet tinqeda b'xi ktieb. Ara huwa hekk għaliex intbagħat b'dan. Kif din is-soru kienet tasal, kienet tibda tagħmel ħoss tramżajr li kien jiġbaħ il-ħoss li jagħmlu żewġ arzelli meta torokhom flimkien. Jien biss kont nintebaħ b'dan għax għandi smieħ fejn ħafna xi drabi żejjed. Madre tiegħi hija ħaġa li ma tistax tkun li nfissillek kemm dan il-ħoss żgħir kien jajjini. Kien ikolli x-xewqa kbira li naqbad ndawwar rasi u nħares sewwa lejn il-ħatja li żgur li ma kinitx qiegħda tintebaħ b'dan it-tik-tik tagħha. Dan kien ikun il-mezz waħdini sabiex indawwala u nurija x'inhi tagħmel. Iżda fil-qiegħ ta' qalbi kont inħoss li kien aħjar li nsofri din il-ħaġa għall-imħabba ta' Alla u ma nnekkitx lis-soru. Xi ħelew ta' soru Għalhekk kont nibqa' kalma, infittex li ninaqat ma' Alla u ninsa dak il-ħoss żgħir, iżda kollox kien għal xejn, hekk li xi drabi kont inħoss ixoq il-ara għalija u kien ikolli nagħmel biss sura ta' orazzjoni ta' sofferenza waqt li nfittex il-mod li nagħmel dan bla dwejja imma fil-paċi u l-ferħ Alla nqas fil-ġewwini ta' ruħi. Imbagħad kont nisforza lili nnifsi sabiex inħobb dak il-ħoss żgħir li hekk ma kienx joġobni. Ma bqajtx nara x'nagħmel biex ma nisimgħux
ħaġa li ma setax tkun iżda kont nitfa' l-attenzjoni kollha tiegħi biex nisimgħu sewwa. Ara naqra. Bħalli kieku kien xi kunċert li jsaħrek. U hekk l-orazzjoni kollha tiegħi li żgur ma kienx dik tal-kwiet kont ngħaddiha filli noffri dan il-kunċert lil Ġesu. Marija terribli ta' jindaqta li nifsi qiegħda tinterezin. Għamel li nifxbħek hekk. Marelli, eżis semmija. Darb'oħra, kont fil-kamra tal-ħwejjeġ naħsel quddiem soru li kull darba li kienet tolli l-imkartar mill-ilma għal fuq il-bank tagħha kienet ittajja l-ilma maħmuġ fuq wiċċi. L-ewwel ħsieb tiegħi kien li ninġibed lura u nixċotta wiċċi sabiex nuri li din is-soru li kienet qiegħda troxni bl-ilma u li kienet tagħmilli pjaċir kieku kellha iżżomm ruħha kalma, iżda ma ħsibt kemm kont inkun bela li ma nilqax dawn it-teżori, madunna mija teżori sejlu, li kienu qegħdin jingħataw li b'mod hekk ġeneruż u qatt b'sebgħinejn sabiex ma nħallix tidher it-taqbida tiegħi. Għamilt ħilti kollha biex nixtieq li nilqa' fuqi ħafna ilma maħmuġ, hekk li fl-aħħar bdejta bil-ħaq nieħu gost b'dil-għamla ġdida ta' traxxix u għedt li l-nifsi li darb'oħra nerġa' lura f'dan il-post hekk ta' Ena fejn irċevejt Ena għaliex Ena il-ġisem tagħha ma kienx fil-Ena spiritualment għax tajt fejn irċevejt teżori ekbar, teżori għan-naħa l-oħra ġifieri. Madre maħbuba, int qiegħda tara li jiena ruħ ċkejkna ħafna, u mhux ruħ ċkejkna, ruħ verament kbira narak jien Terezina. Madre maħbuba, inti qiegħda tara li jiena ruħ ċkejkna ħafna u li ma nistax nofri lill-Alla ħwejjeġ żgħar ħafna. Għadu jiġri li saħansitra li nħalli jaħrab li xi sakrifiċċju żgħir li jagħtu paċi tassew kbira lir-ruħ b'dana kollu ma naqtax qalbi, nistammar li nara li jkolli ftit inqas paċi u nfittex li darb'oħra inkun aktar assa għax hekk ma tagħmilx dak is-sakrifiċċju tkun tħoss inqas paċi tajt. Għala tittamel l-assa, eżis semmija irridu nagħmlu l-assa. Il-mulej huwa hekk twajjeb miegħi illi lanqas biss nista' nibża minnu għax hu dejjem tani dak li kont nixtieq, jew aħjar għamel li jien nixtieq dak li jkun irid jagħtini. Għalhekk ftit qabel ma beda it-tiġrib tat-tentazzjonijiet ħoroġ kontra l-fidi, kont ħsibt bejni u bejn ruħi fis-sewwa kollu ma għandix tiġrib kbir minn barra u sabiex ikolli dak ġewwieni jeħtieġ li Alla jibdilli triqti. Ma nemmix li hu sejjer jagħmel dan, iżda ma jistax ikun li nibqa' ngħix hekk fil-mistrieħ. Liema mezz mela sejjer isib Ġesu sabiex jara x'insarraf, it-tweġiba ma damitx ma waslet u ritni li dak li nħobb mhux nieqes mill-mezzi bla ma bidilli triqti. U batli it-tiġrib li kellu jħallat ma' kulena tiegħi l-imrar li jagħti s-saħħa. Iżda mhux biss meta jkun irid jara x'insarraf li Ġesu jara li nħoss minn qabel u nkun nixtieq dak li jridu. Minn żmien twil jien kelli x-xewqa li kienet tidilli xi ħaġa li ma setatx isseħħ li jkolli ħija saċerdot. Ta' sikwit kont naħseb li kieku ħuti is-subien iż-żgħar tiftakru kienu mitula żewġ ħuta bniedu żewġ ħuta subien, qalet kieku ma kinux taru lejn is-sema kien ikolli l-feħ li narhom tilgħin l-artal. Imma la darba Alla għażilhom biex jagħmel minnhom anġli żgħar tiegħu ma stajx nittama aktar li nara s-seħ din il-ħolma tiegħi u wara Ġesu mhux biss dan il-grazzja li xtaqt iżda qadni birbit tar-ruħ ma' tnejn mill-apostli tiegħu li saru ħuti. Madre maħbuba tiegħi, ngħidlek bl-irqaqat kollha kif Ġesu tem xewqti u saħansitra tani aktar mill-li xtaqt għax jien ma kontx xtaqt ħlif wieħed bħala ħija saċerdot biex kuljum jiftakar fija fuq l-artal. Kienet l-om mażiża tagħna Teresa li batitli
bħala rigal ta' jum il-festa tagħha fl-1895, l-ewwel hija ċkejken. Kont qiegħda fil-kamra tal-ħasil tal-ħwejjeġ, medija l-kollox bix-xogħol tiegħi meta madre Anjeza ta' Ġesu oħta waqt li ħaditni fil-ġemp rat li jitra li kienet għadha kif irċeviet. Wieħed seminarista żagħżugħ imnabbaħ kif qalu minn Santa Teresa Tavela, mhux Santa Teresa li qed nitkellmu fuqha, kien qiegħed jitlob li jkollu waħda mis-sorijiet li tingħata b'mod partikolari għas-salvazzjoni ta' ruħu u biex tgħinu bit-talb u s-sagrifiċċji tagħha meta jkun missjonarju ħalli jkun jista' jsalva ħafna rwieħ. U qiegħed li jagħmel tifkira kuljum ta' dik li tintgħażel bħala oħtu kull meta jkun jista' joffri s-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Oħta Madre Anjeza ta' Ġesu qaltilha li rridet, qaltilha li Tereżina, qaltilha jiena rridek li tkun inti bħala oħta dan il-missjonarju tal-ġejjieni, madre tiegħi. Lanqas jista' jkun li ngħidlek il-ferħ tiegħi. Xewqti, mitmuma b'mod mhux mistenni. Nislet f'qalbi għena li nista' nsejjaħlu biss ferħ ta' tfal, għax jeħtieġ li l-immur lura għal-jiem ta' tfuliti biex insib it-tifkira ta' ferħat ek ħajja illi r-ruħ hija żgħira wisq biex tesom. Ili snin ma nitenna b'din l-għamla ta' ferħ u ħassejt li ruħi ġiet imġedda b'dan kollu palli kieku ġew mimsusa għall-ewwel darba xi kordi mużikali li kienu ntesew sa dak il-waqt. Fimt sewwa id-dmirijiet li kont qiegħda nitabba bihom u għalhekk intfajt għal-ħidma mitluba billi bdejt infittex se nirdoppja il-ħeġġa tiegħi. Kolli nisqalli għall-ewwel ma kelli ebda faraġġ sabiex inqalli aktar iż-żelu tiegħi wara li kien kiteb ittra ħelwa ħafna u mimlija mħabba fil-mulej u sentimenti sbieħ sabiex irod ħajr lill-oħti Madre Anjeza ta' Ġesu dan hija ċkejken ma ta' ebda sinjal ieħor ta' ħajja sa Lulju ta' wara ħlif li f'Novembru bad biljett tiegħu biex jafża li kien dieħel fil-kazerma. Seminarji kienu jridu jagħmlu żmien tal-iva fil-ħajja militari. U għalilek madre maħbuba tiegħi li Alla ried imbagħad jafda t-temma ta' dan ix-xogħol mibdi. Bla dubju u bis-saħħa tat-talb u tas-sagrifiċċji li nistgħu ngħinu lill-missjonarji b'dana kollu xi drabi meta Ġesu jkun jogħġbu li jaqqad flimkien żewġ terwieħ għall-gawrija tiegħu aħalli li minn żmien għal ieħor dawn it-tnejn ikunu jistgħu juru ħsibijithom lil xulxin sabiex iħeġġu lil xulxin ħalli jħobbu lil Alla dejjem aktar. Imma għal dan hija meħtieġa ir-rieda espressa tal-awtorità, għax jekk le jidilli li din il-korrispondenza tagħmel aktar sara milli ġiet. Ġifieri tkun inti taf bih is-superjura da, jekk mhux lill-missjonarju għall-anqas lis-soru Karmelitana li minħabba l-għamla ta' ħajja li tgħix hija miġbuda l-ħin kollu biex taħseb fuq anfisha. U jiġri li minflok ma taqgħada ma' Alla din il-korrispondenza li tkun feċċet li jkollha hi wkoll jekk il-bogħod timlilha moħħha żejjed waqt li tibda tisħajjel li qiegħda tagħmel ħwejjeġ kbar u weġubijiet. Ma tkunx qiegħda tagħmel ħaġa oħra ħlief li bl-iskuża ta' żelu kbir tfittex li xerdilha moħħha għal xejn. Ngħid għalija b'din il-ħaġa bħal fi ħwejjeġ oħra inħoss li sabiex l-ittri tiegħi jagħmlu l-ġid huwa meħtieġ li jkunu miktuba bl-ubbidjenza, ġifieri bil-permess u li jiena u niktibhom aktar inħoss tmerrija milli gost. B'dan il-mod ukoll meta nkellem xi novizza infittex li nagħmel dan b'mortifikazzjoni u naħseb li nagħmlilha xi mistoqsijiet li jaqtaw biss il-kurżità u jekk in-novizza tibda fuq xi ħaġa li nieħu gost biha
u battaddi għal xi ħaġa oħra li ddejjaqni bla ma tkun għadha temmet kliema fuq l-ewwel ħaġa, nagħmel assa tajba biex ma nfakkarix f'dak li kienet qiegħda tgħid u telqitu nofs triq għax jidilli li ma nistgħu nagħmlu ebda ġid meta nfittxu lilna infusna, madre maħbuba tiegħi. Qiegħda nara li qatt ma jiena sejra nirbaħ in-nuqqasijiet tiegħi. Ara, mill-ġdid mort wisq il-bot minn dak li kont qiegħda ngħid b'dan il-ħafna tixrid ta' ħsibijiet. Skużani nitolbok u ħallini nerġa' nibda mill-ewwel okkażjoni li jkolli għax ma nistax nagħmel ieħor. Int qiegħda ġġib ruħek bħal Alla qaltilha. Li qatt ma jgħejja jismani meta ngħidlu bis-sempliċità kollha id-dwejjaq tiegħi u l-ferħat tiegħi bħal li kieku u mhux diġà jafhom kollha. Intu kol madri tiegħi qed tagħmel bħalma jagħmel Ġesu. Nifquha illum is-semmija jekk Alla jrid inkomplu fil-programm li ġej. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come